Għall-Gvern tal-Labor li s-servizzi tas-saħħa f'Għawdex jingħataw lura f'idejn l-Awċin mhux priorità. Tara kif tul il-budget tal-2022 minkejja l-appelli tal-unions diversi għaqdiet kif ukoll tal-Partit Nazzjonalista, Għawdex mhux se jkollu sptar ġdid għad-detriment tal-poplu Awċi bil-Gvern jibqa' jistina rasu bil-kuntratt illi firma ma' Stuart Healthcare. Tul id-diskors tal-budget ippreżentat mill-Ministru Clyde Caruana, il-Gvern naqas milli jiddedika l-attenzjoni lejn dawk il-persuni fil-Gżira Awċija illi qed iħabtu wiċċhom mal-marda tal-kanċer. Ta' minkejja li l-Partit Nazzjonalista wieħed il-Gvern ġdid Nazzjonalista iżid loti ta' aktar tipi ta' kemoterapija fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex kif ukoll servizz ġdid ta' MRI fl-istess sptar sabiex l-Awċin ma jkollhomx għalfejn jieħdu l-iskariġġ biex jinżlu l-isptar Mater Dei. Injorati wkoll l-appelli sabiex fil-Gżira Awċija jimnu djar tal-anzjani bbażati fil-komunità fil-waqt illi l-Ministru Caruana ħabbar illi se jsir immodernizzar fil-heliport tax-Xewkija u implika li se jżomm il-vapur Nikolaus. Fatt li jfisser illi ma huwa se jsir xejn sabiex jinġib vapur ġdid flok in-Nikolaus u ser jibqgħu jitħallsu mal-15,000 euro kera kuljum għalih. Ta' fil-waqt li l-link permanenti jiġifieri il-mina bejn Malta u Għawdex ma tissemma bkien. Minkejja l-appelli tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Awċija fl-imkien ukoll tal-Partit Nazzjonalista fost oħrajn, il-Gvern tal-Labor injora l-kollox l-investiment fil-port tal-Imġar sabiex jibda jilqa' cruise liners. Għal darb'oħra l-Gvern ta' Roberta Bela wiegħed illi se jsir xogħol ta' restawru fuq l-akwedotti kif ukoll fit-toroq f'Għawdex, fil-waqt illi ma tax garanzija li l-iskola primarja fir-Raba ta' Għawdex ser titlesta fl-2022 iżda li se jitkompla x-xogħol fuqha. Il-Gvern għażel li jinjora l-Osservatorju Astronomiku Nazzjonali fin-Nadur weda firħa tal-budget preċedenti li l-Awċin stess sejħula bħala bluff. Fil-budget ma semma xejn dwar il-qorti f'Għawdex u l-bżonn li jkun hemm binja ġdida kif din il-weda li saret mal-4 snin ilu inxteħtet taħt it-tapit. Apparti l-inċentiv ta' 30,000 euro għal 3 snin li ġejjin lil dawk il-kopji first-time buyers li jixtru proprjetajiet antiki u mitluqa f'Għawdex, il-Gvern ma propona xejn tanġibli ta' differenza għall eżiġenzi tal-poplu Awċi illi jagħmlilhom differenza fil-ħajja ta' kuljum.